Fil-ktieb ta' Rivelazzjoni għandna stampa tal-Belt il-Qaddisa, Ġerusalem tas-sema, li fija Alla jammar mal-poplu tiegħu. U jkun magħhom Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħu. Hija l-belt fejn id-dmugħ, l-għali, l-inkwiet, id-batija l-mewt ikunu ħwejjeġ tal-passat. Hija l-belt fejn m'hemmx bżonn ta' xemx u qamar, għax il-glorja ta' Alla iddawwa lill-belt ta' Ġerusalem tas-sema. Mhux kulħadd jidħol fiha. Skrittura tgħidilna fiha ma jidħol xejn li jħammeġ. Lanqas min jagħmel ħwejjeġ muqżiża jew jikdeb. Jitlu biss dawk li huma miktubin fuq l-isem, isimhom huwa miktub fil-ktieb tal-ħaruf. Imma dawk li huma miktubin fi ktieb il-ħajja tal-ħaruf. Dawn u dawn biss jitlu fil-belt ta' Ġerusalem tas-sema. Tgħidli ismi miktub f'dak il-ktieb. Nista' nkun naf. Iva tista' tkun taf. X'huwa l-ktieb tal-ħaruf. Il-ħaruf ta' Alla li ġie fid-dinja biex jifdi l-poplu tiegħu minnu biethom. Dawk huma miktubin fil-ktieb tal-Mulej Ġesu Kristu, il-ħaruf ta' Alla. Mifdijin, meħlusin mill-ħtija tad-dnub, għandhom il-maħfra tad-dnubiet. Huma dawk li Ġesu ġie u bata u miet biex jeħlishom mid-dinja ħażina tal-lum, biex jeħlishom mill-ħajja fierħa ta' qabel tagħhom. Iva biex jeħlishom mill-ħakma tad-dnub fuqhom u jagħtihom il-ħelsien ta' wlied Alla. Tassew sakemm huma f'din id-dinja jissiltu, kultant jiżbaljaw, kultant jaqgħu. Imma l-istess nies tarhom iqumu, jindmu u jipperseveraw fit-triq tal-fidi u tal-qdusija u tal-imħabba. Dawn huma n-nies li jisimhom huwa miktub fil-ktieb tal-ħaruf. U jekk din hija d-deskrizzjoni tiegħek u tal-ħajja tiegħek, allura kun ċert li jismek ukoll huwa miktub fil-ktieb tal-ħajja. U intu wkoll mistieden illum għal din l-ikla. L-ikla tal-mulej, l-ikla tal-ħaruf li niftakru nħarsu lura fil-passat biex niftakru x'għamel il-ħaruf għalina meta tal ġismu u xerred demmu bitbatti għal nubietna. Fil-ikla wkoll inħarsu il-qudiem bit-tama li għad ukoll aħna nkunu f'dik il-belt qaddisa u niltaqgħu wiċċ imbuċċ mas-Salvatur tagħna, il-ħaruf illi xerred demmu għal maħfra ta' nubietna.